Is-sitwazzjoni preżenti fix-xandir pubbliku kienet u għada waħda inkwetanti. Jekk sostna l-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista David Agius f'konferenza tal-aħbarijiet it-tlieta filgħodu indirizzata flimkien mal-kandidata tal-PN għall-elezzjoni ġenerali Alessia Bsajla Zammit, fejn insista li fl-aħħar jiem l-iskeda l-ġdida tal-istazzjon tal-Istat imħallas mit-taxxi tal-poplu xorta waħda ma ndirizzax l-iżbilanċ fix-xandir pubbliku bi ksur sfaċċat tal-Kostituzzjoni u tal-liġi. David Agius insista li l-istazzjon ta' TVM huwa miżżawd bi propaganda kontinwa favur il-gvern tal-Labor mingħajr ebda programmi li jagħtu lok għal diskors bilanċjat jew dibattiti bejn membri tal-gvern u tal-oppożizzjoni nazzjonalista. Ta' filwaqt li ddeskriva l-istazzjon il-ġdid TVM News Plus bħala strateġija maħduma bitzilla sabiex itambru l-messaġġ tal-gvern ta' Roberta Bela. Apparti minn hekk, kemm il-website tax-Xandir tal-Istat kif ukoll il-midja soċjali hija mifnija bi propaganda tal-Partit Laburista. U insista li fil-maġġor parti tal-każijiet fl-ewwel 8 minuti tal-bulettin ta' filgħaxija, 7 minuti minnhom ikunu dedikati lill-Gvern Laburista. Fil-waqt li l-Oppożizzjoni Nazzjonalista tiġi rrapportata ta' fuq jew saħansitra wara 8:30 ta' filgħaxija. David Agius fakkar li fil-waqt li l-Gvern Laburista għandu jiġi rrapportat, hekk ukoll mingħajr żbilanċ hemm bżonn li tiġi rrapportata l-Oppożizzjoni Nazzjonalista u l-proposti li qed tippreżenta lill-poplu. Għaliex hemm eluf ta' persuni li taw il-fiduċja lill-Partit Nazzjonalista fatt li x-Xandir tal-Istat jipprova jnessi. U aħna qed nitolbu dak li huwa ovvju. L-Oppożizzjoni Nazzjonalista tingħata spazju daqs il-Gvern Laburista. U l-Partit Nazzjonalista jingħata spazju daqs il-Partit Laburista. Maħniex nippretendu iżjed mill-imparzjalità minquxa fil-Kostituzzjoni ta' pajjiżna. Alessia Bsajla Zammit min-naħa tagħha spjegat li d-diskrepanza fir-rapportaġġ dwar il-Partit Laburista jispusow dawk tal-Partit Nazzjonalista fuq ix-xandir pubbliku. Hija saħqet li fl-aħħar ġimgħa fi 3 ijiem minnhom il-Gvern ingħata aktar minn 50% tal-ispazju fuq l-aħbarijiet ta' filgħaxija u jumejn oħra b'aktar minn 40%. Ta' filwaqt li l-Partit Nazzjonalista l-aktar li ngħata spazju kien ftit inqas minn 11%. Hija qalet ukoll li fl-aħħar jiem il-Ministru responsabbli mix-xandir Carmelo Abela wera biċ-ċar li qed iseħħ xi ħaġa inkwetanti fil-Kamra tal-Aħbarijiet ta' TVM wara illi għadda kummenti dwar x'inhu news value jew le. Bħal donnu irid jindaħal. Alessia Bsajla Zammit saħqet li l-Partit Nazzjonalista mhux jeskludi li jittieħdu azzjonijiet legali u spjegat li l-partit ressa ilment mal-awtorità tax-xandir. Il-Partit Nazzjonalista ressa ilment mal-awtorità tax-xandir dwar il-fatt li tweġiba għal kumpanija privata Stewart Healthcare b'reazzjoni li għamlet din il-kumpanija għal kawża li hemm il-qorti u li kien fetaħ id-deputat Adrian Delia meta kien kap tal-Oppożizzjoni ma ġietx imxandra fil-PBS. Ta' filwaqt li ġiet ċarat li l-Partit Nazzjonalista mhux kontra il-ħaddiema tal-PBS li jaħdmu jistinkaw lejl u nar, iżda kontra l-imġiba tal-Gvern ta' Roberta Bela u ta' tmexxija tax-Xandir tal-Istat. U appellaw lill-awtorità tax-xandir sabiex jassiguraw li verament il-pubbliku ikun offrut l-informazzjoni kollha possibbli kif jixraqlu.